Min jaf kemm il-darba smajna dik il-kelma qawwija ta' Santu Wistin meta jgħid qalbna ma ssib serħan jekk mhux biss fik mulej. U forsi dan huwa s-sigriet li għaddilna Ġesu fil-Vanġelu ta' dan is-sitt ħadd tal-għid. Ġesu iwedna is-slim tiegħu, mhux bħalma tagħtih id-dinja, imma slim veru imlaqqam fil-ferħ li ngħixu marbutin mar-rieda tiegħu. Insellmilkom u nistedinkom għal 235 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-Vanġelu jerġa' joħodna f'dak id-diskors sabiħ immens li Ġesu jagħmel fiċ-ċenaklu hawn il-lejl tal-passjoni tiegħu. Mument drammatiku li fih Ġesu jgħaddi veritajiet eterni. Ġesu jwedna is-slim tiegħu. Ġesu jwedna dik il-paċi tal-qalb vera. Ġesu jwedna il-ferħ tiegħu fil-qalb tagħna. U jagħtina anki il-kundizzjoni biex naslu għal dan kollu. Jekk tħobbuni, tħarsu il-kmandamenti tiegħi. Ekku, Ġesu jipproponi lilu nnifsu bħala l-mudell. Ġesu li f'kollox għamel ir-rieda tal-Missier u f'dik ir-rieda tal-Missier għalih esprima l-imħabba tremenda għal-Missieru tas-sema imma wkoll għalina l-koll. Imħabba li kellha turi ruħha fil-passjoni, fil-mewt u fil-qawmien tiegħu. Ġesu jistedinna nitlaqmu fir-rieda tiegħu biex inħobbuh u niftħu qalbna għall-imħabba x'Ġesu iwedna li kull min iħares il-kelma tiegħu bl-imħabba il-Missier u l-iben jamru fih. U mhux biss, Ġesu diġà jwedna l-Ispirtu Santu biex inkunu kapaċi narfu u nagħmlu il-kelma tiegħu, ir-rieda tiegħu għalina. L-Ispirtu li jfakkarna dak kollu li jgħid Ġesu, l-Ispirtu li jfakkarna mhux biss dak kollu li qalilna Ġesu, imma jagħtina l-qawwa nagħmluh fil-kuljum tal-ħajja tagħna. U f'din l-imħabba, din l-ubbidjenza l-kelma ta' Ġesu, aħna il-bnedmin isibu l-armonija interjuri, dik il-paċi tal-qalb illi wedna l-istess mulej Ġesu. Jalla nħobbu l-mulej fl-ubbidjenza kollha mħabba lejn il-kmandamenti tiegħu biex insiru tempji tal-Ispirtu li jmexxina u jqaddisna u fil-mulej jenna nsibu is-serħan veru tal-qalb. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.